Mara ta' 93 sena li tgħix f'post tal-gvern spiċċat tgħix fidlam wara li d-Dipartiment tal-Housing qed jirrifjuta li jirranġa d-dawl fil-post tagħha. Marija Konċetta twildet fl-1923 minkejja snin twal taħdem u tħallas it-taxxi illum nofs il-post fejn tgħix jinsab bla dawl. Il-post m'għandix dawlu. Meżin uħuġawer minar dawl bit-torċa anka biex nidħol nis-serva. Marija Konċetta tajt li tal-housing talbuha 60 euro biex timla formola marbuta mal-ħsara li għandha. Tilhom ċinijin, qed maħal 60 euro sonda 500 kera. Ma jistax ikun, m'għandix. Għalkemm il-post li tgħix fih Marija Konċetta u pjuttost spazzjuż u nieqes minn affarijiet bażiċi bħal bank u sink fil-kċina. U l-ġurnata teda tgħaddiha f'bitħa fejn għandha xi pjanti. Marija Konċetta kemm il-darba pruvat twassal il-mentant tal-housing imma qalula biex tagħmel it-twissijiet minn buta u tingħata l-flus wara. Imma bi ftit dħul fix-xahar għal Marija Konċetta dan mhux possibbli. M'għandix. Min fejn trid inħares ma rajtuhomx il-karti taf x'qaltli tal-housing għatli mill-qma fid-dlam. Dak li għatli. Marija Konċetta tispera li l-awtoritajiet jagħtu widen għad-tbatija tagħha u jieħdu azzjoni xierqa.